Insellmilkom u nistedinkom għas-96 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-Vanġelu tal-ħadd li għadda ħallina b'dik il-kelma qawwija ta' Ġesu: ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd Ġesu jagħti kulur għal dik l-istqarrija qawwija bil-parabola tal-għani u l-fqir. Il-fqir li skont il-parabola kien jismu Lażru jixxenna għal frak tal-ħobs li kien jinżel mal-mejda tal-għani li kien jgħaddi ħajtu libes il-porpra jgħid Ġesu u jagħmel pranzu kbir kuljum. Għandna d-dera tal-bniedem tas-soċjetà opulenti illi taħseb biss fiha nfisha u ma tismax hija truxa għal karba tal-fqir. Is-sitwazzjoni fid-dinja l-oħra wara l-mewt tinbidel kompletament. Lażru jinsab fil-għena tal-ġenna fi ħdan Abraham u meta jmut l-għani li jindifen dan jispiċċa fil-kastik ta' dejjem, fid-tbatija ta' dejjem. Ġesu jsemmanna l-karba tal-għani li jixxenna imqar għal-qatra ilma li jista' jġiblu Lażru li ju kien nesa fid-dinja. Il-parabola tfakkarna li wara l-mewt hemm ħajja oħra, hemm il-ħajja tal-għena ta' dejjem għal min jagħmel is-sewwa, hemm il-ħajja ta' kastik ta' dejjem għal min jgħix fid-dnewwa u ma jiftakarx f'ħoħ illi jokrob għall-għajnuna f'din id-dinja. Emma biss li jifridna jgħid Abraham wara li jisma' l-karba tal-għani. Jiġifieri xortina wara l-mewt hija mmarkata darba għal dejjem għall-eternità. L-għani bħal donnu jħenna l-ħutu ibgħat lil Lażru ħalli jfakkarhom biex jiftakru fil-fqir u ma jiġrilhomx illi jsibu l-istess xorti dejjima u eterna tiegħi. Għandna kelma qawwija ta' Ġesu illi tagħlaq il-parabola. Għandhom lil Mosè u l-profeti, jiġifieri għandhom il-kelma tal-Alla li twissihom. U anki jekk xi ħadd iqum minn bejn l-imwiet dan ma jkun jiswa xejn, tgħid il-parabola, għandhom Mosè u l-profeti. Kelma li tfakkarna mhux biss fin-neċessità li nisimgħu il-karba tal-fqir illum, imma fuq in-neċessità illi nfasslu ħajjitna fuq Mosè u l-profeti, fuq il-kelma tal-Alla. Se tkun grazzja lis-sena pastorali l-ġdida fid-Djoċesi ta' Għawdex se tkun imsejsa fuq l-importanza tal-kelma tal-Alla f'ħajjitna, kif jekk Alla jrid sejrin nisimgħu fil-pastorali ta' nhar il-Ħadd li ġej. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.